Min żmien għal żmien aħna nħobbu nżuru l-istudju ta' xi artist għawċi biex flimkien nanalizzaw il-produzzjoni artistika li jkollu l-artist f'dak iż-żmien partikolari. Illum ninsabu fl-istudju tal-artist għawċi George Scicluna. Bniedem enigmatiku ħafna, bniedem versatili li fl-arti tiegħu kif rajna f'coverages li tajna fl-imoddi iħobjati mill-pajsaġġ għall-figurattiv anki għall-astratt. Lil-George Scicluna nqisu bħala pittur paradossali għax l-arti tiegħu hi oriġinali fil-kunċett u t-twettiq tagħha u fl-istess ħin tixhed l-influwenzi li ħallew fuq ruħu l-imalma l-kbar tal-arti tal-imoddi. Il-insegwi l-iżvilupp artistiku ta' George sa mill-ewwel attentati bikrin tiegħu fl-arti. Illum ngħid li l-arti figurattiva tiegħu hi prodotta għaġna bejn il-konxju u s-subkonxju. Hi arti personalizzata ħafna, djarju onestu u intimu tal-preokkupazzjonijiet tiegħu, tal-beżat, in-nuqqas ta' sabar, l-insikurtà, l-ossessjonijiet, imma wkoll stqarrija tar-rida tiegħu, ta' twemminu u tal-ottimiżmu li spiss jiexel mill-kwadri tiegħu. Xi tfisser l-arti għal George Scicluna? Għalija l-arti jisew għandek ħabib li jattila u tista' tiftaħ qalbek mat-tila b'sinċerità kbira. Għalkemm fil-pittura ta' Scicluna hemm timbru distintiv ċar u kważi uniformi, l-arti tiegħu hi karatterizzata minn varjazzjoni, kemm fit-tematika, l-istilistika u t-teknika, imma l-iktar fil-ġeneru. Mill-figurattiv espressiv, Scicluna jaqleb għax-xenografija tal-pajsaġġ, għal-ġeneru tas-sagru jew aħjar spiritwali, għall-astratt u jerġa' lura lejn dawn il-ġeneri rikorrenti. X'inhi r-raġuni? Iħobb jaħdem bil-bordati? Iktar bil-bordati milli bil-programm, jekk inkun qed nagħmel xi xogħol u l-għadan ifett li nagħmel xi xogħol differenti, naħi dak ix-xogħol inkun qed nagħmel biex nibda dak li jkellef moħħi. Minkejja il-kontrapposti u l-kompożizzjonijiet bilanċjati, it-tematika u l-istilistika ta' Scicluna tisfida lil min irid iħabbel moħħu. Dan jgħod l-iktar għax-xogħol figurattiv. Hi arti viżwalment ċara u sempliċi u fl-istess ħin misterjuża, enigmatika u biħjiel mistiku. Huma figuri maħuda minn Michelangelo, Caravaggio, Rodin, Parmigianino u oħrajn, daqskemm minn figuri u karattri ordinarji li jsib madwaru sa ħansitra fil-familja tiegħu. Fihom jinħassu il-monumentalità u l-qawwa tal-arti rinaxxamentali. Jirriflettu l-arti personalizzata u l-ansjetà tal-manjerizmu. Xorbu mir-realizmu waħrax ta' Caravaggio. Għandhom mil-weġa' il-melankonija u l-angst tal-espressjonizmu kontemporanju. U dan ikollu fihom rinterpretazzjoni u huma ippreżentati b'mod strutturali differenti. Uħut minnhom analizzati minn angoli differenti bl-istess filosofija tal-kubizmu. Oħrajn jissawru minn linji, ċriti u segmenti. Dawn il-forom u linji ġeometriċi Scicluna iħallihom jidru. Uħut imħazza bil-lapis, oħrajn iddiżinjati bil-pinzell stess. Huma linji li jistrutturaw il-figura b'ċerta forza, jew inkella hi il-figura li ssawwar il-linji imqawsa. Il-figuri huma mxekkla u skomdi f'dan il-qafas strutturali, jew inkella ħossuhom f'tagħhom, għax l-istess qafas strutturali viżiv jixed l-inkonxju strutturat ta' min pittilhom. Għaliex Scicluna ta' daqshekk importanza lil dawn iċ-ċriki, segmenti u linji vertikali u orizzontali u ried lill-ispettatur ikun konxju minnhom? Jiena ħobb nagħmel dawn iċ-ċertu l-korett ix-xogħol li hu kollu ritmi u strutturi biex l-istess figura ikel iktar saħħa. L-istruttura ħalija tidra xi propja qiegħda propja l-istruttura toħloq il-figura, mhux il-figura qiegħda toħloq l-istruttura. F'dawn ix-xogħlijiet provajt anki nieleb il-problema li pittura dejjem tiffigura wan dimensjoni waħda. F'dawn f'ċerti xogħlijiet minn dawn provajt nagħmel
tliet dimensjoni fuq dimensjoni waħda. Hekk isek qed iddur mal-istatwa, imma jisu għandek statwa qed iddur magħha fuq dimensjoni waħda. Meta ħdim dawn l-istrutturi kbar, kmuħ ikelli ħafna l-fizika, l-fizik. Kif l-space and time, l-space and time, u l-bniedem kif jgħix jimxi ġal l-space and time. U dawn iċċertu quantum theories u kollox u jista' jkun possibbli fil-ħajja u fil-fizika. U provajt nqabbel ix-xogħlijiet tiegħi mal-physics, mal-fizika u filosofija. Dawn huma xogħlijiet li huma ferm għal qalbi u għamiltom fi żmien meta kont qiegħed naħdem fil-bidu tal-karriera tiegħi u għadhom ferm għal qalbi tal-ġurnata tal-lum. Tassew li dawn il-linji ġeometriċi jiġdu ċerta insikurtà, biża, tensjoni u taqbida esterna u interna. Tassew li kultant il-figuri li jaqbdu huma midfuna fil-kjaru skur. Iżda jekk mhux kollha maħsula bid-dawl minn x'imkien irid jitfaċċa d-dawl tat-tama. Scicluna mhux fatalist, mhux profeta tad-dlamijiet, u pellegrin solitarju, forsi wkoll komdu fis-solitudni tiegħu. Iżda t-tama titlieb fil-kwadri tiegħu u tixhed twemminu li l-materja tikseb il-qofol tagħha fl-ispirtu f'ħajja eterna. Din il-filosofija forsi tilħaq il-qofol tagħha fil-kwadri li juru tifla tqum bil-wifqa u ċ-dawl u tħares b'determinazzjoni lejn l-ispettatur. Imma l-iktar fix-xogħlijiet ta' xejra sagra. Fl-espożizzjoni rajna kwadretti mnebħa minn opri ta' artisti stabbiliti bħal Madonna del Collolongo ta' Parmigianino, saħan sitra mill-Kurċifiss ta' Zoppardi fil-Bażilika ta' San Giorgio. Scicluna jirrendihom bil-paletta tiegħu, din id-darba waħda iktar delikata, fluida, trasparenti u pjaċevoli. Fuq kollox l-interpretazzjoni li għatihom jitihom. Rajna każijiet fejn saħan sitra jorbot ukoll element simboliku u espressiv. Il-pittura mnebħa mill-Moseta Michelangelo titratta u tintrabat mal-ktieb kontroversjali id-Da Vinci Code. F'xogħlijiet oħra, Giorgio Scicluna pittra lilu nnifsu, semu nudo jitkawweċ mal-art quddiem delta kurċifiss. Scicluna u bniedem reliġjuż, jew inkella r-reliġjon hi mezz eċċellenti biex testerna l-ħsus ta' ruħu f'sitwazzjonijiet ta' konflitti spiritwali. Fis-sagru qatt ma nipprova noħloq xi rakkont mill-Bibbja jew noħloq xi stampa jew xi xemm minn dan. Fis-sagru dejjem nipprova noħloq qisu l-istess pittura hija sagra, l-istess arti għandha tkun sagra. Ħafna mill-xogħol sagru tiegħi is-sagratezza tiegħu qiegħed kif inpoġġi ż-żebba fuq it-tila. L-istess żebba nipprova ntija dak il-fil li hemm ċertu sagru ġa fija u ħalli ċertu strutturi u linji bin ħafna ekonomija ta' żebba. Scicluna ġie li tnebbaħ ukoll mill-pajsaġġ lokali u minn inħawi tipiċi urbani. Kultant panoramiċi u veduti miftuħa bil-medet ta' artijiet Rabam Tarraġġ. Inkella it-toroq dojoq tar-Raba' Tgħawdex fejn trabba u għex. Il-gallarijiet magħluqa, in-niċeċ fil-kantuniera jiġbdulu l-attenzjoni. Għal Scicluna, il-pajsaġġ hu biss dekorazzjoni jew inkella fiħjara xi ħaġa iktar fonda. Żgur li bħala pittur li kiseb ċerta esperjenza, Scicluna janalizza il-forom, ir-ritmi, il-forzi statiċi u daw dinamiċi, it-textures u fuq kollox id-dawl u l-effetti tiegħu fuq il-kulur. Imbagħad Scicluna jipprova jagħtihom l-interpretazzjoni tiegħu. Mhux biss joħloq varjazzjonijiet kromatiċi permezz ta' velaturi highlights impastati, imma fil-biċċa l-kbira b'teknika li jistramba għal kelm interessanti. Iħobb juża l-splattering, jiġifieri it-tfih ta' likwidu skont it-tip ta' medju li joħloq ċarċir jew inkella taqtir irregolari u li jħolli ż-żebgħa friska. U hekk jikxef il-primatura u ħalli ċerti effetti ottiċi. Bħal ħafna artisti oħra, Giorgio Scicluna kien wasal fl-istat li ħalla l-figurattiv jinħall fis-semi astratt u fl-astratt ukoll. Il-wasla għall-astratt f'Scicluna kienet proċess naturali, kapriċċ, jew inkella ħass ta' bżonn.